irridu niprovdu s-serħan il-moħħ lil daw kollha li għaddejjin mill-marda tal-ALS. Ekstqar Bjorn Formosa li jmexxi l-Fondazzjoni ALS Malta waqt intervista fuq Net Live ma' Robert Cremona fejn ġew diskussi diversi proġetti li l-ALS Malta għandhom bilan li tgħin lil daw kollha li qegħdin ibatu b'din il-kundizzjoni f'pajjiżna. Bjorn Formosa stqar li matul ix-xahar ta' Mejju li huwa x-xahar iddedikat lill-ALS qed jintuża biex jitqajjem aktar għarfien dwar il-marda tal-ALS. Na bozz attivitajiet. Fil-15 ta' Mejju ser ikolna maratona ġewwa l-imqabba, li hija l-imqabba 5K run li jsir. Tradizzjoni ta' kull sena kif ukoll. Għandna maratona ta' x-xahar ukoll dakinhar. Fil-15 ta' Mejju ħamlu l-ALS. Gatto party fejn ħaltaqgħu. Dar il-Mediterran fuq rooftop fejn hemm veduta spettakolari u hemmhekk. Ħaj jkun hemm serata biex titfakkar dan ix-xahar kollu kif ukoll niltaqgħu man-nies u mal-pazjenti mar-relatives u ma' kulħadd u fl-istess ħin jieħdu wkoll. Bibi tagħu daqsxejn mument tranquil mid-diffikultajiet kollha. Lill-marda ta' faċċana bihom. Madan kollu il-ħidma rigward l-arfien dwar l-ALS mhijiex serti qafqgħun e kif matul ix-xahar ta' Mejju huma skedati diversi laqgħat u seminars bilan li jżidu l-arfien dwar il-marda kiefra ta' l-ALS u l-ostakli li jġib magħha din il-marda. Bjorn Formosa qal li bis-saħħa tad-donazzjonijiet mill-poplu Malti, il-proġett għal djar Bjorn f'Ħażebbuġ għaddej b'ritmu tajjeb u sa nsitra wasal fl-aħħar stadju tiegħu. Ta' Ħażebbuġ bħala binja bħala ġebel nsisrajt li tlassa kollu u issa qed naħdmu fuq il-finishings li hija l-ikbar uġuh ta' ras ukoll ta' kull proġett. Però l-pjan tagħna huwa li sal-aħħar tas-sena nkunu nistgħu innidu dar proġett u nibdew naċċettaw l-ewwel pazjenti b'mar neurologiku. Il-pass li jmiss huwa s-servizz ta' respite biex bekk jieħdu ħsieb lil dawk li ma jkollhomx li min jista' jieħu ħsiebhom. U bekk dawn id-djar se jkunu qegħdin jipprovdu s-servizzi professjonali għal dawk li jinsabu fi bżonn. Nassigurak li mhix ħaġa faċli u iktar m'għaddu żmien il-marda li hemm tiġi iktar diffiċli ġifieri. Trid tagħmel sforz doppju triplu. Nirringrazzja li kulħadd bil qudiem tal-għajnuna li ħajtuna matul dan ix-xahar u matul l-għedda. Komplement tas-sena kollha nistieden. Il-kulħadd jagħżel xi attività li forsi hija aktar adattata li jew jiġi. Dar il-Mediterrana ta' Zambit, jew il-kunċert ta' ħlaxa jew jiġi. Jaqta' xahar jew jagħmel xi ġirja jew jiġi jsir xi ktieb fl-aħħar tax-xahar. Ikun qed jgħin il-kawżi tagħna u lil ħafna. Malti qed ibagħtu minn dan il-mard neurologiku. Grazzi ħafna minn qalbi, grazzi ħafna lilek tal-ħin li tajni. Napprezzam, ma jistajnuna kbira ta'. Jürgen Sherry, Alnet News.